Nitilmilkom min il-qakom għal-edizzjoni oħra tal-program 606. Fil-program li għaddew iltqajna ma' tlieta mill-kandidati li se jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Laburista. Illum se niltaqgħu ma' Kirill Mikallef Safraġġ. Kirill għandu 38 sena, huwa tabib u speċjalista fil-mediċina tal-isport, kif ukoll senior lecturer fl-Università ta' Malta. Huwa ġej minn familja politika, iżda lih din hija l-ewwel darba li qed jikkontesta elezzjoni fuq bażi nazzjonali. Ta' Ġunju aħna wara l-elezzjonijiet tkun xkun ir-riżultat, l-aqwa li kunu nafu li għamilna l-aħjar li stajna. Kirill Mikallef Safraġġ twilet fl-1970 u joqgħod ħattart. Ħal edukazzjoni sekondarja tiegħu fil-Kulleġġ ta' San Luigi u wara mar l-Università fejn beda l-kors tal-Mediċina u gradwa tabib fl-1993. Infatti meta ġie biex imur jistudja ħajspeċjalizza u nsaqtu x'nagħmlu għalli Sports and Exercise Medicine, għattu li xtaħbat jien speċi. Għalli fitness, pa. Għalli mux aħjat t-prova ma timbraċ minni timbraċ t-kura ruħek. Aktar tard attenda kors f'Ruma dwar in-nutrizzjoni. Dr. Mikallef Safraġġ huwa fellow tal-Fakultà tal-Isport u l-Eżerċizzju tal-Irlanda u dik tar-Renju Unit. Waqt il-mumenti żbieħ tal-ħajja tagħna hija meta Ommu l-mara tiegħi ħadet l-MA fl-istorja u l-MD. Din hija l-familja ta' Kirill. Missieru Joe, eks-ministru Laburista l-bosta snin, kien fost dawk li weħel il-ħabs minħabba l-parteċipazzjoni tiegħu fl-istrajk ta' 28 ta' April tal-1958. Sikstar il-konti ta' mi għallu stess ġewlada u l-li għalli għadlek ġib il-karta tal-kappella, ma' kienx ħażin. Dan huwa ħuh Simon u l-mara tiegħu. Kirill jiddeċiedi li jimbex lill-missieru. Din hija ommu. Bniedem mimli entużjażmu u bqalb kbira. U din hija oħtu Jana, avukata li wkoll segwiet il-linja ta' missiera, preżenti wkoll ir-raġel ta' Jana u żżejjer tagħhom. Nistaqsu lill-familja kif jiddeskrivu lil Kirill. Kirill huwa bniedem determinat, dak li jagħmel irid jagħmlu sewwa. Hija żżejjer. Qalbu tad-deb. Kirill huwa bniedem determinat. U fandu jasal jasal. Kirill meta kien żgħir? Għandek kien għadu ħar qormi, iħobb il-ħajja ta' barra. Meta kien żgħir, Kirill kien dejjem bil-aqal. U dejjem għandu sens ta' valuri, fis-sens aparti l-valuri tal-bniedem, anke l-valuri tal-flus. Meta kellu l-praċett kien għal ftit flus. U ħafna tfal jixtru ċekċik u barat. U għalli ma għalli tista' nixtri, għatlu xi trid Kirill għal ħanxi television. Sa minn dejjem kellu x-xeħta fuq ix-xjenza. Ix-xewqa tiegħu dejjem kienet li jsir tabib. Iżda darba waħda ġara hekk. Jiena dak innuħdu kullum kien miegħi. Allura pereżempju darba ħadtu s-sinema miegħi u kien xi film kien hemm xi dmija u daħat tagħha ħażin. Qatlu għala suqasta fommi. Qatlu niżżel rasek bejn saqalk u meta jgħaddilek għollija. Għollija qatlu issa nkomplu naraw il-film u bajn naraw il-film. Il-Franċiż qatt ma kien ħobb sal snienu. Fi żmienu kont trid tieħu l-arbi bil-fors. U jien kont iħobb il-Franċiż ħafna, l kien imur la San Luigi u kien jieħdu ekstra dal-Franċiż. Imma somehow meta jasal il-ħin tal-Franċiż jitlalu d-deni dak tifel kien. Ispiċċajna li għadna mela ma jagħmlux il-Franċiż għax ara x'kidda kull darba kien iqollu l-ġurnata tal-Franċiż. Jitlalu d-deni wara l-iskola. U ma komplix. Jana, oħtu l-kbira. Kien għadu baby u jina kont kelli dak l-axar ta' xil sena. Kelli kena relazzjoni pjuttost, speċi kien jgħid it-tilma ma tiegħu, nraqdu ngħidu l-istejjer u affarijiet hekk. U dejjem bqajna dik it-tip ta' relazzjoni li peress li speċi oħtu l-kbira. Sallum għadu jfittex lill-oħtu għall-pariri. Għadna ħafna in-sintonija, kultant tiskanta kif anki għadna nispiċċaw s-sentenzi ta' xulxin,
għalkemm m'għadniex narawx biex inlaqsek spiss. Xorta fajna in-sintonija. Kellek missier jekk involuzzjaw fil-politika, kien ministru ewlieni ta' uħud mill-aqwa gabinetti nazzjonalisti. Għandek ħuk li huwa kandidat ukoll tal-Partit Laburista għall-elezzjoni ġenerali. Kirill Mikallef Stafraġ jiddeċidi li jikkontesta mal-Partit Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Spiċċajt fil-politika x'kellek familja ta' politikanti jew għaliex kienet ċew għażla tiegħek. Ħanajlek, naħseb bilanċ. Kelli qatt maħseb li ħankun politiku jien. U fil-fatt sa sen ilu l-qasħod nobsol li ħan noħroġ għall-politika. Kien tajba tal-leader tagħna tal-Partit Laburista. U mbagħad laħadt deċiżjoni kienet ovvja li l-kandidatura tiegħi kienet tkun mal-Partit Laburista. Trabbejt għalb ideali soċjalisti, kif semmejt int missieri kien Ministru Laburist. Hija ħareġ mal-partit is-sena għaddiet u issa bħal talija jien ukoll. Kirill u Nikolaj ilhom jafu lil xulxin għal aktar minn 5 snin. Iltaqgħu St. Luke's l-isptar. Jiena kont naħdem l-emerġenza St. Luke's u kien jaħdem St. Luke's ukoll. U ntqajna hemmhekk fuq il-post tax-xogħol ġifieri. Il-passaport ta' Kirill. Il-karatteristiċi tiegħu. Kalm jew nervuż? Kirill huwa persuna kalm ħafna. Qatt ma jġib id-dinja fit-tarf. Ma jirrabja qatt. Meta l-affarijiet ikunu daqsxejn waħda ġejjin mhux kif jixtiequhom, jieqaf u jekk kif jista' jirranġa s-sitwazzjoni. Ċajtir jew le? Huwa ċajtir, imma ovvjament fejn hemm bżonn serjeta mbagħad ukoll jaf kif ovvjament imur għas-sitwazzjoni. Karatteristiċi oħra ta' Kirill. Huwa bniedem kuxenzjuż ħafna u bniedem responsabbli ħafna. U meta jidħolha xi ħaġa jidħolha liha b'kollox jaħdem very hard working jiġifieri f'kollox, jiġifieri meta jkun f'xogħlu, anke jekk għandu forsi xi hobby, jieħodha dejjem ċertu serjetà. Ġenerus? Iħobbhom l-annimali? Jaf jaqsam ma' ħaddieħor? Twieġeb it-tfajla tiegħu li ftit ta' żmien ieħor se tkun il-mara tiegħu. Kirill huwa ġenerus ħafna, qalbu tad-deb, jħobb ħafna l-annimali wkoll. U tul daw is-snin kollha li qiegħda miegħu kellu effett ħafna li jikkalmani jien pjuttost persuna aktar nervuża. U għandu l-mentalità li spiċċa insibu soluzzjoni għal kollox u għal xejn sitwazzjoni forsi tippanikja għaliex kull minn ta' tagħmel taħli iktar ħin. Mela speċjali let's get down u naraw x'hemm bżonn biex insolvu sitwazzjoni. Kirill ħobb jaqra. Fil-fatt it-tfajla tiegħu laqmitu bookworm. Bħala hobby wkoll ħobb jaqra. Jiena najatlu najdu jisu bookworm, għaliex il-ħin kollu nordna u kodba minn fuq l-internet u dejjem xi pakket fil-letterbox. Kirill ħobb ħafna l-sports. Kien jilgħab il-handball, il-volleyball, il-futbol, il-futsal, ħasem fil-life cycle. Cycling as such kien iħobbu ħafna anke kien imur spinning classes jiġifieri fil-ġim. Is-cycling tant huwa l-qalbu li għall-festa tal-maħbubin f'jum San Valentino, it-tfajla tiegħu Nikola xratlu rota. Fil-Valentine's Day tas-sena li għaddiet kont xrajtlu bicycle ġdida wkoll. Ġifier nisperaw li qed ikun hemm żmien li jerġa' jibda. Kien jiġri wkoll. Mat-tfajla għamel l-ewwel nofs maratona. Kien jiġri wkoll u anke miegħi jiena għamilt l-ewwel nofs maratona tiegħi imma Kirill konna morna l-Ingilterra biex nagħmluha. Imma sfur trattament ovvjament biż-żmien u mbagħad kellu ħafna injuries u operazzjonijiet. Għadu xorta waħda jagħmel ċertu ammont ta' exercise u pleċir, imma ovvjament imbagħad hemm ċertu limiti. Għadef minn Malta sas-Sisi, minn Pariġi għal Madrid. Tela l-Kilimanġaro, kollox għall-karità. Fl-isport mhux dejjem war tużar, kif jispjega missieru ġew. Kirill, l-isport parti minn ħajtu wkoll għax kien jilgħab goalkeeper ma' Bur Marrat u għal asfaltu. Allura sabiħa kienet li meta mar St. Luke's ġi kkurat fawla li wara u serva bħala tabib fiha. Ma' 606 Nikola tispjega li l-unika drabi li jkollhom xi jgħidu huwa fuq il-futbol. Aħna jkollna xi ngħidu daqsxejn għax jiena mhux għax ma nħobbux imma ma tantx nissapporti, ma tantx nista' jsir noqgħod tul nara logħba sħiħa. Imma hija xi ħaġa ovvjament li apparti minn xogħol li jħobb jara u sapporta kbir ta' Liverpool.